eu às quando se estar lhe tocar na a farieta diferente para se chamo no filme de vitórias mas continuar. Sam, kemm għandek żmien, Sam? Disa. Eight. Eight. Okej, tajjeb ħafna. U llum intom ġejtu hawnhekk fil-programm Durella għas-sezzjoni Kwiżinu. Dan huwa quiz fejn aħna nsaqsukom mistoqsijiet u intom tridu tirrispondu. Jien kull dejjem nitlef f'challenges. Vera, ma toħodha tajjeb u mbagħad jew inkella forsi mhux daqshekk tajjeb. Tajjeb noħodha. U tgħidu ilva, mbagħad nirbaħ dal-boħra. X'tajt mela Jensin? Inkun jiex ninaqsed, ma mbagħad jisir xin naħseb li nista' nirbaħ f'challenge oħra inkun rajt. Ħan saqsikom l-ewwel mistoqsija. Il-biċċa l-kbira tal-festival tim jiċċelebrawhom fix-xitwa, fis-sajf, nhar ta' erba' jew fil-ħarifa. Il-festi. Ħarifa. Ħarifa. Sajf. Inti x'tajt sem? Sajf. U inti? Ħarifa. Ħarifa. U fil-fatt, ir-risposta hija fis-sajf. Għax il-festi, bħal pereżempju l-festa ta' Santa Lina u l-festa ta' San Joseph, normalment tiċċelebrawhom. Is-sajf. Is-sajf. Tajjeb. Proset xorta imma. Ħan saqsikom it-tieni mistoqsija. Għal festa, Bosta Banet idoqqu ħafna mużika sabiħa. Li nsejħula il-banda. Tafu x'inhi banda? X'inhi banda Jensin? Band. Ekku, band. Imma fil-festa tar-raħal. Ġieli mort festa tar-raħal? Iva. Ikun hemm il-banda. Ikun hemm it-trumbun, it-tambur. Ġieli rajtu għan fit-toroq? Iva. Għal-festa, Bosta Banet idoqqu ħafna mużika sabiħa. Fejn idoqwa? Fuq il-pjanċir, fl-eliqi, fil-knisja, jew id-dar? Il-knisji. Il-knisja? Fejn? Il-knisja. Anka jien. Knisja. Il-knisja? Ok. Mel, għanurikom naqra stampa. Hemmhekk qegħdin taraw il-banda, il-banda tal-festa. U hemmhekk kull festa, nar il-festa, il-banda li jkun hemm ħafna strumenti u membri tal-banda, idoqqu fuq il-pjanċir, mhux il-knisja jew id-dar, jew fl-eliqi. Fil-fatt dak fejn qegħdin taraw hemmhekk dak insejħulu pjanċir. Dik qisha pjattaforma li bl-Ingliż insejħulha platform, fejn din tintrama fil-pjazza tar-raħal jew il-belt. U fuqu jitilgħu jdoqqu il-bandisti fl-okkazzjoni tal-festa tal-padrun jew padruna. Mela x'in sejħulu dak? Pjanċir. Għalhekk tiftakar isem x'in sejħulu? Pjanċir. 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 Proset. Mela, it-tielet mistoqsija. L-istat tielet mistoqsija? Iva! Are you ready? Iva! Tajjeb. Għal-festa tar-raħal tagħna narmaw ħafna pavaljuni. Tafu x'inhu pavaljun? Le. Għandek idea jensi x'inhu pavaljun? Le? X'timmaġina li hu l-pavaljun? Instrument. Taħseb li hu instrument? Ma nafx. U inti x'taħseb li hu? M'għandix idea. Okej. Mela, għal-festa tar-raħal tagħna narmaw ħafna pavaljuni. Fejn narmawhom? Fil-knisja, fid-djar, fit-toroq, jew fl-eliqi? Fit-toroq. Fit-toroq. Fit-toroq, proset, it-tnejn li jintom ġibtuha tajjeb. Mela, ħanurikom stampa issa tal-pavaljun. Dak hu il-pavaljun tal-festa. Dak hu l-pavaljun qed taraw issa x'inhu? Ġila qatrajtu bħalu dak. Aha. Dak huwa l-pavaljun tal-festa li nagħmluh fit-toroq. Proset. Issa ħan saqsikom ir-raba' mistoqsija.
aħna l-koll flimkien bħala Maltin nissejħu il-poplu Malti. Flimkien niffurmaw il-Nazzjon Malti. Flimkien niċċelebraw festi nazzjonali. Irridkom tagħżlu festa nazzjonali u ħantikom is-suġġerimenti. Jum il-Vittorja, eluq sninek, eluq snin il-kelb, eluq snin il-qattus. Irridkom tagħżlu festa nazzjonali minn dawn kollha. Li ma taħsbu li hija festa nazzjonali minn dawn? Ħa nerġa' ngħidulkom. Jum il-Vittorja, eluq sninek, il-birthday, eluq snin il-kelb, il-birthday tal-kelb, jew eluq snin il-qattus, il-birthday tal-qattus. Il-jum tal-Vittorja, eluq snini. Eluq sninek hija festa nazzjonali. Hija ġifieri Malta kollha tiċċelebra. Jum il-Vittorja, sorry. Jum il-Vittorja, proset, it-nej, bravi. Din il-ġurnata taħbat ukoll il-kommemorazzjoni tat-twelid tal-Verġnu Marija. Ekku, fil-fatt tiġi ċelebrata fil-Belt tal-Isla l-irħura tagħna x-xahar u l-melliħa f'Malta u x-xara f'Għawdex. Ħanaddu għall-aħħar mistoqsija. Biex niċċelebraw dawn il-ġrajiet f'Jum il-Vittorja, issir tiġrija. Din hija tiġrija bid-dajes u ssir ġewwa l-port il-kbir. Tafu li mhu l-port il-kbir? U hija fejn? Fejn qed il-port il-kbir? Valletta. Valletta? Villetta. Valletta. Ok. Mela, ħarġa nsaqsikom. Issir tiġrija f'Jum il-Vittorja bid-dajes. U ssir ġewwa l-port il-kbir u hija magħrufa bħala ir-regatta, Noli, Durella jew il-ħarba. Lim taħsbu? L-ewwel waħda. Li hija? Niftakara? Ħa nerġa' saqsihomkom. Li ma taħsbu li hija tiġrija tad-dajs li ssir fil-port il-kbir f'Jum il-Vittorja? Ir-regatta, Noli, Durella jew il-ħarba? Il-ħarba. Tieni waħda x'kienet? Noli. Naħseb l-ewwel waħda ir-regatta. Ir-regatta u fil-fatt iva ir-regatta. Yes! Proset! Però ħannu rikom u kol stampa ta' xini il-regatta. Hemmhekk qed intaraw. Dawk il-qaddiefa parteċipanti tar-regatta illi jikkompetu f'din il-kompetizzjoni. Fil-fatt il-regatta hija kompetizzjoni bejn il-bliet bħal Bormla, Isla u anki l-Belt Valletta. Fejn kull wieħed jipparteċipa f'tellieqa permezz tad-dajes u il-moqdif. U ekku wasalna fit-tmiem ta' kwiżinu. Ħadtu gost? Li ħadt gost għax tgħallimt ħafna affarijiet differenti peress x'jagħmlu f'Jum il-Vittorja għax ma kontx naf. Alright, proset ħafna.